qabelhom ħalli Unselmulkom, sinjuri, u nilqakom għal xooter tal-lum, jekk taraw xi ħaġa aqbdu batu ilna. Nisperaw li tinsabu tajbin, aħna għal ismajna ċertu ħabarijiet ekku bekku. Fil-fatt jista' jkun li smajtu biha nibdew bis-storja llum tajjeb ta' tess li inqatlu bla bżonn tajjeb biħdura li ma bħala wkoll kif ħadd isimgħu anzi ħammur sem ħalli nkun nista' nirrakkuntalkom l-istorja. Qiegħed ta' Sliema triq Alfons u dejja għandi l-Romina, okej? X'inhu l-involviment tiegħek mal-qtates, Ro? Wieħed estensiv ħafna, x'ovvjament jiena attivista l-annimali u ili nagħmel hekk għal dawn l-aħħar 10 snin mill-inqas. U kont bdejt ħafna iżjed qabel ukoll, però dan l-aħħar ma kienx affarijiet normali li bdew jiġru. Sirt naf b'dan l-avveniment ikra ħafna fejn bażikament qtates li ilhom jgħixu f'dawn it-toroq hawnhekk ġew maqtula b'mod brutali u mhux il-waħda imma kien hemm iżjed minn qattus wieħed biss f'din it-triq biss inqatlu xi 4 jew 5. U għandkom suspett li jista' jkun l-istess persuna x'qed dejjem jaġixxi bl-istess mod, mhux hekk? Din l-erja partikolari l-qattil huwa wieħed, però mhux din it-triq biss. Għandna evidenza li dan ħadem ukoll f'toroq oħrajn li huma fil-viċinanzi, ġifieri xi ħaġa li hija aċċessibbli meta tkun qed timxi. Kellna każ ieħor Patri Marjanu Vella f'Mejju. Jiġifieri din il-ħaġa ilha għaddejja minn l-aħħar ta' Mejju 100%. U hija l-istess tattika, l-istess mezz, l-istess brutalità. Però bħalissa sirna nafu wkoll ċertu feeders jirrappurtaw li naqsulhom il-qtates. U mbagħad xi ħadd jgħid isma' jiena rajt il xi ħadd b'van. U inna nisimgħu b'dan il-van li xhur sħaħ nisma' b'van kull kulur ikunu dawn il-vanijiet, ġifieri m'hemmx van partikolari. Problema hija li n-nies ma jkunux pronti li jieħdulek dak il-number plate jekk taraw van, ħuduli ritratt, ħudu video, ibatuli fuq il-Facebook, media soċjali, għassa tal-pulizija, ma almenu jkollna xi ħaġa li nkunu nistgħu immexxu mhux ġast ngħidu rajna van. Eżatt, u jien naħseb dak il-messaġġ li rridu ngħaddu waqfu lil dan nies qed jagħmlu dawn l-atroċitajiet għal xejn. Jiġifieri jekk tafu x'informazzjoni tistgħu tibgħatuha lilna bħas-soltu fuq l-email tagħna, jekk li ħantellgħu wkoll in-numri tagħkom, jiena aħna minħa tagħna li jkollkom bżonn ibdu għajdunna tajjeb anke biex nwasslu l-messaġġ u jien perswas li n-nies li qed jarawna hemm ħajamlu l-almu tagħhom ukoll. Grazzjakom ħafna. U nisperaw illi min qed jagħmel dalat barbaru bla bżonn Mhux hemm biss ma' Malta kollha. jinqabad u jinqabad mill-aktar fis possibbli nafu li l-pulizija jagħmlu mill-aħjar biex jinqabad. Vera, mill-aħjar għax iċċekkjajna wkoll. U mill-aħjar ukoll l-anzjani illi qed nintaqgħu magħhom ta' kull ġimgħa. Fil-fatt illum ħammur ħal-qormi fejn niltaqa' Sejjeru. Mhux hekk tara l-mellieħa jien immur. X'aħna nagħmlu llum? Għandna parti llum. Ta' xiex, ta' xiex. Ta' San Giorgio San Bastian. Daqqa. Xina ta' Giorgio. Mortu l-festa ta' San Giorgio. Morna. Ħadtu għor. Ħafna. Taf x'għandhom tajjeb ta' San Bastian? Illi ta' San Giorgio għaddiet u tagħhom għadha ġejja. Waħda minn dawk li jerfaq fuq l-ispalel. Le. Għax hekk għandek il-wiċċ ta' Illum għandna parti ta' San Giorgio San Bastian f'daqqa. Kemm inti brava taqqat kollox. Kollox f'daqqa. Tu waċċab ċejpa. Isma' bħal dejjem malaj. Lil min jixtieq jingħaqad daw iċ-ċentri, mhux hawnhekk biss imma ta' Malta kollha. X'irid jagħmel? Jiġi jieħdu applikazzjoni minn hawnhekk u jiġu jingħaqdu magħna. Daqshekk ejjew. Nieħdu kost flimkien. Viva Ġorġitana kemmu aħmar u sabiħ. Iftħulu l-bib tal-ġenna ħalli jgħaddi minn ġofrija. Għaw xaħti qabbillu waħda fuq San Bastian. Inħobbok u nadurak u fuq spalti marriċ narak. Għax il. Mela isma, matri, ħan ċabċbu unajtu waħda Viva San Giorgio, Viva San Bastian. 1, 2, 3.
U kemm huma ħelwin, dak kien kollox għallum, sinjuri. M'għadhomx ta'. M'għadhomx lex fil-viċin. Jekk taraw xi ħaġa interessanti dejjem ibatulna fuq shooter@danusan.com. Speċjalment jekk tafu xi ħaġa toqgħodux tiddejqu anke nżommukom anonimi dwar il-każ ta' tesaħla nkunu qegħdin hemmhekk ngħinu il-pulizija.